għakom fil-program TVM il-lum t-lieta live b'as-soltu kifettilkom il birax il-lum sen komplu il-diskussjoni dwar l-ewel mitjum tal gvern laburista dal-waqt maħna dal-waqt sej konna maħna sadin id-darba il-politiċi fejħan analizzaw il idżaw daw il-mid-ġurnata kol il-messaċ il-li tal-prim-ministru il birax propju għara TVM u il-konferenza l ahbariet li ina ta' dal-għodu ħabbru xabru u kol xie ċaqli fil-gabinet fostom li waħda minnom, l-uniku waħda għansi li Owen bonni sekretarju segretarju parlamentari iċċaqla minn ministeru fejkin qabel għal taħt l uffiċju tal tal-prim-ministru. Diskussjoni dal-waqt ma qabel u kol dal-waqt Engilbertu Herbert, ta' fuħom l engilberto Herbert, iż-żewċ ġurnalisti taħna ta' TVM sej morru jamlu investigazzjoni għalu li u Wil Maltin il-li ixti u jaraw il-li ma jmutux u jaraw il-Maltin jekk jaffu għom xe l-għasaw. Herbert ikunu maħna dal-waqt minna għu nuftit minuti juħra. Ibqa għem għallura titilfuġ dan il-program tistaw tibdew titħlu fil paġna tal-Facebook ta' TVM u għemek tistaw tibdew tħallu il-kommenti ta' kom. Mela, ullum għabben nibda il-diskussjoni dwar il-mitjum propju għandi intervista dwar dawn il-mitjum għax il-bilaħ kienem din il-persona li kienet għattara il-programm u għaltin nisman tof dijem il-partit laburista, il-partit nazjonalista, l-alternativa, se maħna, l-lum u Jena u koll bħala politiku għal-inna nishtiq il-li nsemma leħni, nsemma leħni fil-program. Aħna sejna li għanna natuħ spazju jismu bħali din il-persuna nil qamana li norman Hello Norman. Uh, first of all, thank you, Norman Vella, and the rest of the crew, tal-li you gave me this slot in your program. Nishtiq najt il-li jintom il-TVM kontu l-unika program il-li actually esprimejtu i għati għaj l-inġi n-sammal ħnifu i xandir publiku, sieti veramente em fejn t l-istoria. Grazie ħafna Normi, grazie tal-komplimenti li għamilti. Fil-fat, fil-fat veri l-ekftit ma' innaftit manaraw fuq il-televizi, inna. Na, jina, jina, I am surprised. Why the censorship? Obviously, fl-opinjoni t-għaj, it is fear, fear of the truth, la verita offende bniedem tizolaħ mill medja għax tibza mill verita jittijaw. Okay, Ok, s-sajjeta, ma għodux Ma' Mela, ħafna, ħafna l fil-fat, anka fil-Facebook tindu l-kolħat l-istess ħagġa dwar. inti t ħafna fuq il-politika, t itkellem kollu fuq il-politika, għandek dan jisul movement Ma għalfej un ma kontestajċ l-elezzjoni ġenerali. Sempliċement, perka this is not our fight. Xie tidni naħmel, nomen? Nuqot naħt il-gambetti un-imbotta biex nidħolf dak il-bicċa klab ta' dilettanti jem il-parlament. Le, il-parlament klab <kluzeln> ta' dilettanti <¿tudrullete>? naħsab naħak ma goffa il-parlament lo l istituzzjoni ta' dan il-pajis Insomma, insomma, lo l istituzzjoni ta' il-pajis. I mean, come on, issa, they are moving to somewhere aħjar, tra virgolette, fil-barun barata piano. How's that for something better?

min għadżekkato l-numero 69, weħed fuq u liħoris. Iba bizz, xo no, muftit dekor din id-diskussjoni. Mux tabxej dal-pajis, no, men, fl fil-istat li iħad, eh, mux tabxejn. Issa, jaġibni għawnek to express myself and to express my views. Inkella san għoddu nif u kull zewċ minuti. Li li tini ċans, mux bħalħati, għor tini ċans nitkellem.

insomma sintendi tistenni għamin program malti għaj minn program tal-bigilla u jamlu l-kafe jaqblu kombination a konfezzjoni grande. Għallina, għallik mil-kafe għax l fuq il-sufan fej soltu kunem Liljani u Pepe u l-lum ħattu jinti il-sufan u għallura. Ma għadduġna, ma fuq il important, importanti Aħna għedina biex nitkelmu fuk daw il-metjum u fuk isħus politiċi importanti. naf per eżempju, jiennaf nitkelmu fuk l-ekonomija, per eżempju... Finalmente. A good question finally, Asra. Ma' f'għazajte kxie, jiennaf liq nitkelmu fuk l-ekonomija. Ni bas intendi, we're going to talk anyway, mux għalek għedinaw, Norman. Ekku, ekku, ekku. About the economy. Essa li josefmuska.com il-lu xitleċur fil-poter, essa irrealizza dak li il-nanajdu għanna, Norman. L-l-danu għapajis fallut minn sus im-mermer, Malta is bankrupt. Completely bankrupt. This is like living in a horror film, Nomen. Stragi kolossali di proporzioni infiniti. U rispet kollu, Norman, da' ettajdu inti, sa' għajna għamnek għandi

L-ewwel qabel l-elezzjoni jmorru um taħt it-tinet, nerfa' it-tfal, fil-meeting, żolej olej olej, Malta tan alkol, u flimkien kollox possibbli, and all that. U kif tispiċċa l-elezzjoni u jitla min jitla msomma, imbagħad kollha fi fil-kju fi ta' tal-Ministru mit-tlieta u l minn mill-ħamsa sas-seba' qed tifhem. Iġifieri dan ma jibqalhomx ċans

ċenġin in leadership pandom il-dana u xmuni ċirinew li li distilla ta' distillata tabrosel li fim i Ajmin, essa dan tan tanċaj jkollu nis jikju jawlu għara l-uffiċjutijaw il-li sa' kem jismahom kollat il toħroġ bil-pensioni. Eko, forsi għalek, forsi għalek id-deċidew il-li flog vici kapu għedikollom tnej biex u il-ax ujter masmir. Muxek? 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 Nomen, jina, maġħeċa unek biex not nitkellem fuq il-partit nazjonalista, naddem cook in their own stew, skuzi. Ok, mela, mela, xie xie tittaj, tinna, forse tinna xie skup, il kontesta l-Parlament Ewropew, s ġie l-elezzjoni tal-Parlament. Of course, of course, issa nik kontesta. Iva, iva, xat kontesta. Yes, xo, għaj min jek ma nik kontesta u xaħna. Għajt li daċħej, min tridu jik kontesta. Bix jisal l dan il-pajis, noj sijamu la unika speranza, la ħartama the last hope għal dan il-pajis. Aħna biss nistaw insalvaw dil-ġenna ta' pajis li kienet it was before għabel daw iż-żewġ iċħna li għanna fil-parlament. Ġabu eh, kif kienet, ġabu kif inni, I mean, we are the only hope. Ok, jnina l-issa għawak fek għaw nekkax, t-temur daċħaj menn Gilbert u maħherberta, un bat għara forsi nkordu nitkelmu ftit, ma nafx Grazie tal li invitajtni. Inti invitajt ruħak, jina kun mamil taċċettajt li tik l-spazju, tik We should give you that credit anyway. Ok, nirringrazzjak, l-ewel bdejtajt li ġahannu mux ġahannu, s-sabda' għahda. U jgħad, nirringrazzjak tal-li

għet nitilfuħom il-qwil, għet nitilfuħom l diomi il-kelma maltija li tant, l-insin malti li tant najdu, l-inħobbu, napprezzaw, l-ridu, nipreservaw. Herbert,